Il-laqat li qed isiru tal-Kunsilli Lokali tat-Tfal għandhom lan li jwessaw il-perspettiva fl-amministrazzjoni u jagħtu vuċi oħra, dik taż-żgħar f'dan kollu, dejjem favur lokalitajiet aħjar fejn jgħixu. Dan kien ukoll enfasizzat il-ġimgħa l-oħra bis-sem tal-Prim Ministru Robert Abela nnifsu waqt laqgħa simili tal-Kunsill Lokali ta' Witilajn fejn ukoll appella liż-żgħar biex ma joqgħodux lura u jaqsmu l-idejat tagħhom. Minn proġetti fil-komunità għal attivitajiet li jpoġġu l-opinjoni tat-tfal l-ewwel u qabel kollox. Dan investiment fit-tfal bl-iskop li jesprimu fehmthom. One News iltaqa' ma' Ġulja Saliba, waħda miż-żgħażagħ li qed tattendi u tieħu sehem fil-laqgħat tal-Kunsill tat-Tfal f'Santa Venera. Dan il-Kunsill huwa grupp biex il-kull tifel u tifla jkun jista' isemma l-vuċi tiegħu. Allura jisni dik kienet il-ħajra tiegħi biex insemma l-vuċi tiegħi sabiex nagħmel il-lokal aħjar. I qalet ukoll li għandhom il-logo speċifiku tagħhom maqsum f'erba' simboli differenti li jarrappreżentaw il-ġnien storiku Romeo Romano, l-akwadotti, il-qaddisa patruna Santa Venera u fl-aħħar mill-aħħar lir-residenti Vendriżi. Fil-parti t'isfel tal-logo hemm miktub Vendriżi ċkejknin, kelmtejn li jissimbolizzaw li bħala żgħażagħ huma wkoll parti mill-familja tal-Kunsill rispettiv. Saliba komplet tgħidilna kif ħolqu kartolini speċifiċi li se jkunu qed jitqasmu lit-tfal waqt il-festa ta' Santa Venera. One News ħa wkoll ir-reazzjoni tal-Kunsillier Derin Grek. Jiena minn mindu ġejt maħtur bil-linji ħossib dal-Kunsill tat-Tfal, jiena għamilta ċara mill-ewwel illi dawn it-tfal għandhom ikunu il-preżent u mhux il-futur. Jiġifieri dawn it-tfal aħna wednihom, jien għamilt promiss magħhom illi l-idejat li ħajġu bihom quddiem il-Kunsill tat-Tfal jiena noħodhom quddiem il-Kunsill tal-Kbar biex eventwalment il-ħolm tagħhom isir realtà. Minn proġetti fil-komunità għal attivitajiet li jpoġġu l-opinjoni ta' tfal l-ewwel u qabel kollox, dan hu investiment fit-tfal bl-iskop li jesprimu fehmthom.